Ma eċ kwistjoni eċkvistjoni ta' bil da' ta' demokrazija fejn id-demokrazija maltija imedda. Ekst-arri notar Mark Sammut, mistiden ta' Robert Cremona waqt il-program Net Live l-erba li għadda, waqt diskussjoni dwar l-emenda favur l-abort għal-kodiċi kriminali. Il-kustjoni ma baqa' bis kif ta' tajepinti. Jek u għet jaqbil xewle mal-abort, jew u għet jaqbil xewle ma tipi ta' abort, jew ċirkustanzi li jistaw jiperm. E messagġiet kvistjoni ta' demokrazija. U għawnek fejn? Wieħed irid jinsa l lim partit Bla dubi, bla dubi. Wieħed irid jinsa saħan sitra l-kustjoni nifisa tal-abort u l-koll bħala ċittadini Maltin li għanna li jett immorru nifvutaw rridu nistaqsu dan il jett jekk dan il-gvern ġabulna ma jiswa xej. U miex laqqas kustjoni religjuza. Miex kustjoni religjuza. Saret kustjoni din ta' demokrazija. Inu tar' spiega li dan il-gvern arraq bil-lettorat malti, e kif il-Prim-Ministru Robert Abela li ju kontra l-abort, bekk imur kontra l għaw stess. Aparti minnek dan il-gvern mandux il-mandat elettorali sabiex titħol din il-liġi, għaliex atma kienet imnizda fil-manifest elettorali tijaw u għalek li l-bazi elettorali laburista huma marrabjati. Din ija modija bizmien qed jaddi Robert Abela u l-gvern tijaw għet jaddu passata uh, bl-elettorat malti. <small2> Fl-analizi li wetta il-notar Mark Sammu li Roberta Bela għet jiftaħ il ħafna problemi għat-tobba maltin u li din il-liġi ma tfissirx progress għal-pajizna, izda rigress.